Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser inaqqas it-taxxa n-negozji għaliex jemmen fihom u għalhekk l-importanza ta' dawn iż-żjarat sabiex nibqgħu dejjem man-nies. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ġimgħa filgħodu għamel żjara fil-fabrika tal-General Soft Drinks Limited fejn flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista tkellem ma' tmexxija tal-kumpanija u anke ma' bosta ħaddiema f'diversi xogħlijiet varji. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ix-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini, ix-Shadow Minister għall-Ambjent Rebecca Borch, Joe Giglio Shadow Minister għall-Infrastruttura, ix-Shadow Minister għall-Enerġija Ryan Kallus u Jerome Caruana Cilja Shadow Minister għall-Ekonomija. F'kummenti li tal-Net News Bernard Grech stqar kemm huma importanti laqgħat bħal dawn sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jibni l-politika tiegħu fuq il-bżonnijiet tan-negozju tal-ħaddiema li huma s-sinsla tal-ekonomija ta' pajjiżna. Illum tkellimna mhux biss rajt il-mod ta' kif jaħdmu, allura anke l-investimenti li wettqu, imma komplejt nikkonferma kemm Gvern Nazzjonalista ġdid jista' jkompli jagħmel xogħol importanti fil-qasam tal-manifattura billi jkompli jgħin u jinċentiva daw it-tip ta' kumpaniji biex ikompli jinvestu mhux biss fuq il-linji produttivi tagħhom imma fis-sistemi kollha anke biex iwasslu l-prodott għand il-konsumatur irid imorru għal aktar effiċjenza, irid imorru għal inqas emissjonijiet, irid imorru għal aktar sostenibilità ħalli l-ambjent f'pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. U stqar kif Partit Nazzjonalista fil-Gvern jassigura tnaqqis fit-taxxa anki brati inqas lejn il-kumpaniji li jħadnu valuri soċjali, ambjentali u ta' governanza tajba. Aħna tkellimna u nibqgħu nitkellmu fil-fatt laqgħa ħafna tajjeb illi t-taxxa innaqsuha anke 15% għal min daw it-tip ta' industri jkomplu wkoll jinvestu fejn jidħlu prinċipji ambjentali, soċjali u governattivi. Magħna tkellmet ukoll kap eżekuttiv tal-kumpanija General Soft Drinks Marija Mikallef illi saħqet li żjarat bħal dawn huma importanti sabiex id-diffikultajiet li huma jsibu jiġu diskussi ma' dawk li jilleġislaw. Dan fil-waqt li ringrazzjat lil kap tal-Partit Nazzjonalista taż-żjara tiegħu. Huwa importanti li l-politiku jifhem il-kontribut ta' businesses ta' dan il-livell. Huwa importanti li naraw li l-isfidi li business paltana ikollu. Għalhekk hija opportunità biex xejn naraw naqra dak kollu li aħna nagħmlu fl-istess ħin nitkellmu dwar l-isfidi li niffaċċjaw. Matthew Polidano, Net News.